Il-Kummissjoni Interdjoċesana Ambjent fi ħdan il-Knisja f'Malta faħħret ir-Rispons Tal-Awtoritajiet Maltin għall-pandemija tal-COVID-19. F'opinion paper li ppubblikat il-Kummissjoni għall-Ambjent qalet li filwaqt li pajjiżi oħra ddamu jaħsbuha biex jirreaġixxu għal COVID-19, l-awtoritajiet Maltin fosthom dawk tas-saħħa raw għaqal u ppjanar bil-quddiem li poġġa s-saħħa u l-ġid komuni taċ-ċittadini bħala l-ogħla priorità. Il-Kummissjoni qalet ir-riżultat ta' dan l-impatti negattivi ta' din l-imxija nżammu taħt kontroll. Hija nnutat kif dan iż-żmien f'pajjiżna kibret is-solidarjetà ma' minnu fil-bżonn, żdiedu l-inizjattivi ta' ġenerożità u ġew skoperti talenti ġodda. Sibna aktar ħin għal xulxin, insejna l-firdiet, fimna l-importanza ta' ambjent sabiħ u spazji miftuħa u kibret l-imħabba lejn pajjiżna qalet il-Knisja Maltija. Il-Kummissjoni Interdjoċesana Ambjent kelmet ukoll dwar l-infurzar tal-liġi qalet kif dan kien effettiv għal ħarsien tas-saħħa pubblika. Qalet kif tallimna napprezzaw iżjed xogħol it-tobba, l-infermiera, l-forzi tal-ordni, l-għalliema, dawk li jnatfu u reliġjużi fost oħrajn. Min-naħa l-oħra l-Kummissjoni Ambjent ikkundannat l-atti vandali li saru waqt l-imxija bħata ġid tas-siġar ta' dwejra u anke wrid l-istmerija tagħha min prova jabbuża mis-sitwazzjoni u ħaseb ar rasu jew stana. Il-Kummissjoni tkellmet ukoll dwar se jiġri wara li tgħaddi l-kriżi u appellat lill awtoritajiet kwalunkwe pakkett ġdid ta' stimolu għal żvilupp ekonomiku għandu jkun marbut ma' kundizzjoni li żvilupp li jsir ikun wieħed sostenibbli u konsistenti mal-pjan tal-Unjoni Ewropea magħruf bħala l-European Green Deal. F'dan il-kuntest il-Knisja semmit l-impenn tal-Gvern. Qalet li huwa pass fid-direzzjoni tajba l-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia jappoġġja ppjanar intelligenti li joħloq il-ġid mingħajr ma jissagrifika l-ambjent biex bekk inkunu nistgħu noħorġu b'saħħitna u b'suċċess minn din il-kriżi. Hija awgurat li l-kreattività tal-bniedem twassal biex kun hemm inizjattivi xierqa u qalet li din l-esperjenza tal-imxija maturatna bħala pajjiż. Il-Kummissjoni fakret ukoll li bir-riżorsi tagħha l-Knisja għenet fosthom permezz tal-għaqdiet bħal Caritas u volontiera oħra li taw semhom f'din l-imxija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.